16 euro iżjed. Dan huwa l-ammont kemm qed tola bħala medja xirja normalissima u bażika ta' affarijiet essenzjali għaċ-ċittadini Maltin u Awċin żieda reġistrata għall-ewwel 5 xhur tas-sena. Dan skont rapport maħruġ fl-aħħar ġimgħat mill-UHM Voice of the Workers fejn kif qiegħed ukoll jappella l-Partit Nazzjonalista insistow mal-Gvern ta' Roberta Bela sabiex jieqaf jintaxxa il-kola u l-kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali bil-għan li jkomplu jiġu mejjun għall-familji. Madankollu, Roberta Bela u sħabu jidher illi ma jridux jafu. Preżentament, bl-inflazzjoni kull ma jmur qed tiżdied b'mod sproporzjonat l-għajnuna tal-kola qiegħda ta' 9.90 euro fil-ġimgħa. Ammont li fuqu titħallas it-taxxa. Fi kliem sempliċi, il-Gvern qiegħed jagħti l-għajnuna lill-familji sforz mekkaniżmu awtomatiku li minna qed jieħu xorta waħda l-flejjes minn but il-poplu flejjes illi f'sena jammontaw għal 25 miljun euro. It-tnejn wara nofsinhar, Net News tkellem mal-Ministru responsabbli mill-familja Michael Falzone fejn meta ġie mistoqsijek il-Gvern ta' Bela u x'qiegħed jikkonsidra li jaqaf jintaxxa din l-għajnuna għalna biss li r-regoli japplikaw għal kulħadd. Qed hemmhekk biex ngħinu dawk li iktar bżonn ma ninsewx li qed nitkellmu kważi 10 euros fil-ġimgħa ta' żieda bħala kola u nerġa' ngħid fejn. Taxxabbli wkoll. Jekk inti kollok pensjoni waħda m'intix taxxabbli. Jien nitkellem fuq kontribuzzjoni ta' Social Security saqsejtni fuqhom. Il-kumplament ir-regoli jgħoddu għal kulħadd l-istess. Madankollu, fil-waqt li ħal-mertu tal-mekkaniżmu awtomatiku li kien tfassal minn Gvern Nazzjonalista ma sbilanċax ruħu jgħid jekk Bela u l-qbija ta' sħabu qed jikkonsidraw ineħħu din it-taxxa. Inkwantu l-kola naħseb li urejna li fejn kien hemm il-bżonn nagħtu dik l-imbottatura aktar. Mekkaniżmu tal-kola addizzjonali kien preċiżament immirat hemmhekk. Ma ġifieri t-taxxa ħatibqa' jekk qed tgħidli għax qed nistaqsik fuq it-taxxa. Jien mhux qed ngħidlek li t-taxxa se tibqa'. Dan kollu minkejja l-appelli tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll tal-UHM u bost entitajiet oħra l-koll jisħu favur l-interessi tal-ħaddiem u l-familji Maltin u Awċin illi preżentament qed iħabbtu wiċċhom mal-għoli tal-ħajja u inflazzjoni li kull ma jmur qed tkompli tiżdied. Fil-ħar ġimgħat u xhur kienu għexieren il-prodotti essenzjali li l-prezzijiet tagħhom splodew il fuq. Dan apparti żieda fil-prezz tal-mediċini u żieda fil-prezz ta' bosta servizzi.